Kien l-ħabta tal-kwarta ta' wara nofsinhar li żewġ ajruplani Mirage tal-Forzi tal-Ajru Libjana ħallew pajjiżna lura għal-Libja. Tluq li suppost kellu jsir ġurnata qabel u li iżda kellu jkun pospost minħabba l-kundizzjoni ħażina tat-temp. Ftit wara li taru, iż-żewġ piloti reġgħu daru lura f'manuvra li tissejjaħ flypass biex daw l-aħħar tislima qabel ħallew Malta. Dawn iż-żewġ ajruplani kienu niżlu f'pajjiżna sena ilu. Iż-żewġ piloti tal-Forzi tal-Ajru Libjana iddeċidew li jniżlu ż-żewġ jet fighters fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta minflok jobdu ordnijiet li nataw dak iż-żmien mir-reġim ta' Gaddafi biex jimbombardjaw iż-żewġ villaġġi fil-Libja. Sakemm damu f'Malta, iż-żewġ piloti ingħataw protezzjoni mill-awtoritajiet Maltin. Ġurnata qabel telqu saret ukoll ċerimonja simbolika fejn iż-żewġ ajruplani ingħataw lura lil-Libja b'mod uffiċjali. It-tluq ta' dawn iż-żewġ ajruplani li issa ġew jagħmlu parti mill-istorja ta' pajjiżna ġibet l-attenzjoni ta' numru mhux ħażin ta' dilettanti li kienu preżenti biex jammiraw għall-aħħar darba.